Numru tal linji tal-ajru Ewropej fostom dawk bbażati f'Malta qegħdin jopponu proposta li saret minn disa' pajjiżi biex tiddaħħal taxxa fuq l-emissjonijiet mill-ajruplani. Din il-proposta kienet fil-qoċċata tal-laqgħa organizzata minn gvern Malti u l-grupp tal-linji tal-ajru fl-Ewropa. Matul il-laqgħa ġew diskussi miżuri dwar kif l-linji tal-ajru jistgħu jieħdu miżuri aktar favur l-ambjent il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mitti spiega li għem metodi għahjar biex jitnaqsu l emissjonijiet u li ma jinvolvu l-ebda ta' ġodda li jiminaw il-kompetittivita. Aħna nħossu bħala grupp li għaw metodi ferma ħjar minn din il-proposta biex jitnaqsu l emissjonijiet Nemnu li l-għol punt li jritisir fl-Europa huwa li nimplementaw l-Open Skies fejn konna traffic control li huwa borderless u bekk jitnaqsu kol l-emissionijiet jista jisiru inizjattivi oħrajn ta' introduzzjoni ta' aktar biofuels fi sezzjoni tal levjazzjoni kif kol numru ta' inizjattivi minn e airlines differenti. Il-Ministru Mitzi saħħa u dwar l-importanza l-linji tal-ajru il plani aktar moderni u li nirsu inqas. F'dan l-isfond għall l-linja tal-ajru nazjonali l-Ermal ta' bħalissa għed tibda l-flotta taħħa għall-ajruplani li nirsu 20% inqas minn dawk prezenti. Dan fil-waqt li l-Malta Air tkun għed tagħmel l-istess. Saħa li dawn huma miżuri importanti għal pajjiżna, hekk kif Malta reġistrat żieda ta' 74% fit-traffiku tal-ajru mill-2012 li hawn. Il-Ministru sqar li peress li Malta tiddependi ħafna mill-konnettività bl-ajru trid tassigura s-sostenibilità tas-settur mingħajr ma timmina tkabbir ekonomiku li qiegħed jirreġistra pajjiżna. Tkellem kol dwar miżuri li qed jittieħdu favur it-tibdil tal-klima fostom mill ħidma fuq sistema b'teknoloġija blockchain li tippermetti kumpaniji globali u organizzazzjonijiet lokali kejlu l-ħrux tal karbonju waqt li vjaġġar tagħhom. Itħol fuq one.com.mt u emmek tista tara l-programmi kollha li xandru fuq one permezz ta' one play.